The Hiding Place bil-Malti il-moħba huwa ktieb li nkiteb fis-sena 2000 u li issa għandna traduzzjoni tiegħu bil-Malti. Ktieb minn Trezza Zoppardi ta' dixxendenza Maltija u mwilda f'Wales, il-moħba jitratta storja ta' komunità Maltija f'Tiger Bay wara t-tieni gwerra dinjija, kif spjegalna traduttur tal-ktieb Steve Borge. Il-personaġġi ewlenin huma jew Maltin jew ta' nisel Malti dwar il-komunità Maltija ta' li kien hemm ġo Tiger Bay. Tiger Bay kienet nistgħu ngħidu il-Mekka ta' nies minn pajjiżi differenti, kienu jqogħdu mal-50 komunità barranija ġo Tiger Bay, kienet l-iktar parti f'qira. Borge li traduċa u kiteb kotba oħra ta' rilevanza fil-passat għalilna li dan il-ktieb ġie tradott fi 18 lilsien differenti. Imma x'waslu biex jitraduċi dan il-ktieb għal Malti? Kif jista' jkun qed jitkellem dwar il-komunità Maltija u bil-Malti ma ssibux. U naħseb li kien ikun rigal għall-letteratura Maltija li dan it-teżor ikun lil-Sultana. Meta ħareġ dan il-ktieb kien innominat għal premju prestiġjuż Booker Prize u l-kritika dwaru kienet pożittiva ferm. Mistoqsi dwar xewqa tal-futur, Borge għalilna hekk. Xewqa ta' kulħadd hija li Trezza Zoppardi terġa' tiġi lura Malta biex in-nies jidentifikaw aktar nistgħu ngħidu ma' waħda mill-iktar awturi ta' nisel Malti li għamlet suċċess fid-dinja. Naħseb ikun xieraq għax din hija ambaxxatriċi denja ta' pajjiżna f'dak li jidħol il-qasam letterarju. Din it-traduzzjoni għalilna Borge setet isseħħ anki permezz tal-appoġġ tal-Wales Literature Exchange u l-Klabb Kotba Maltin.